Il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar finanzjament ta' 8 miljun euro l-proġett nazzjonali ta' St. Michael Hospice f'Santa Venera li huwa amministrat minn Hospice Malta. Din il-binja li ngħatat mill-Knisja se tinbidel f'binja tal-ewwel xorta tagħha f'pajjiżna li fost l-oħrajn se tilqa' fiha pazjenti li jeħtieġu kura paljattiva. Fid-diskors tiegħu qabel eżatt ġie ffirmat il-ftehim il-Prim Ministru Roberta Bela għalli b'dak li qed isir illum il-Gvern qed ikompli jinvesti fin-nies anke f'mumenti diffiċli. Il-preġju ta' dak li qed nappoġġjaw illum mhijiex il-ġebla. Illum qed inkomplu ninvestu fin-nies. F'mumenti fejn forsi ftit li xejn ikollok kliem xi tgħid. Iżda fejn il-familja u l-qraba jistħoqilhom li jkunu fl-aqwa ambjent mal-pazjent biex jagħtu s-sostenn lil xulxin. Dr. Bela nota kif b'dan l-investiment il-Gvern qed jipprova jtaffi kemm xejn mill-pis ta' Hospice Malta li f'kull sena tgħin madwar 1300 familja. Spjega kif il-finanzjament għajnuna lil Hospice ġej mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali l-NDSF. Dan huwa fond meqjus bħala l-karus nazzjonali li l-flus fih jiġu fost oħrajn mill-programm ta' residenza. Il-Prim Ministru semma kif Malta qasam ta' saħħa li joffri l-aqwa servizzi u din il-binja se tkompli żżid dawn is-suċċessi f'wieħed mill-aktar setturi kruċjali tal-pajjiż u saħaq li dan il-proġett se jbiddel kompletament il-kura paljattiva f'Malta minn dak kif nafuh sal-lum. Hawnhekk għalli dan kollu se jbiddel il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Is-suċċess tal-istatistika u tar-ratings pożittivi jitkejjel biss bid-differenza li nagħmlu fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fil-mumenti li nżewġu il-ġid mat-twettiq tal-viżjoni tagħna għal dan il-pajjiż. Jekk nibqgħu naħdmu flimkien nistgħu nibnu prosperità ġdida. Illum huwa eżempju qawwi ta' kif qed naħdmu flimkien. Dr. Bela qal ukoll kif minn dan il-fond ġew mejjuna qdiet bħal Puttinu Cares u issa Hospice Malta. Min-naħa tagħha chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonnici Kind irringrazzjat b'mod qawwi lill-Gvern Malti u lill-Prim Ministru Roberta Bela tal f'dan il-proġett sabu li ta' għajnuna ta' dan il-Gvern. Fid-diskors tagħha semmiet li din il-binja se tilqa' fiha wkoll pazjenti li ma jistgħux jibqgħu jingħataw kura fid-djarhom. L-antana hu li minn dan il-post spazjuż u ċentrali nkunu nistgħu nkomplu u nżidu fil-ħidma tagħna ta' kura paljattiva fil-komunità ma' pazjenti u l-familjari tagħhom. F'dan il-post ser ikonna wkoll spazju allokat ta' servizzi ta' inpatient b'16 il-kamra fejn tkompli tingħata kull għajnuna meħtieġa lill-pazjenti tagħna. Hija qalet kif dan il-proġett mhix ġmielu mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies, is-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat għalli dan huwa mod kif il-flus li jidħlu fil-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali jintużaw bil-għaqal.